Wasalna fi tmiem iż-żmien qaddis tar-Randan. Żmien li fih il-Knisja sejħitilna għall-indima, żmien tajjeb illi aħna ma nistgħux ngħaddu mingħajru illa għaliex fih niġu f'kuntatt mar-realtà, mal-verità tal-ħajja tagħna. Id-dunub mhuwiex il-verità kollha tagħna. Il-verità sħiħa tinkludi l-grazzja abbundanti illi Alla jagħtina. Il-Vanġelu skont San Mark li l-Knisja qed tipproklamma din is-sena huwa Vanġelu illi fih Ġesu jidħol mill-ewwel fix-xena bil-bxara tajba. Il-bxara tas-saltna ta' Alla u s-sejħa għall-indima. Infatti ma sibniex dal-Vanġelu rakkont dwar it-tfulija ta' Ġesu, dwar trobbija tiegħu. Imma nsibu l-Ġesu diġà qed jippriedka, diġà qed isejjaħ lis-soċjetà biex iddur lura lejn il-mulej. Issa wasalna fil-ġimgħa mqazza, il-ġimgħa li fiha aħna niċċelebraw l-arrest, il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Hija dik il-ġimgħa li bidlet id-destin tal-bniedem. Hija dik il-ġimgħa li mingħajrha aħna konna nkunu mingħajr skop, mingħajr salvazzjoni. Nkunu tlifna il-mappa tal-fidwa tal-ħajja tagħna. Mhijiex ġimgħa faċli, hija ġimgħa li fiha ħafna tensjonijiet u ħafna ansjetà illi għadda minnhom Ġesu u iżjed minnu forsi sħabu stess illi jitlu f'konfużjoni kbira. Kollox jibda f'ħatt il-palm meta Ġesu jidħol trionfalment fost ħafna entużjażmu fil-belt ta' Ġerusalem. Meta inti tkun sejjer f'xi pellegrinaġġ u tara mill-bogħod il-post li tkun ilek tixtieq xi knisja, xi bażilika bħala tmur Lourdes jew il-Vatikan, tara l-post li tkun ilek ħafna imxanna għalih, inti imtala bil-ferħ u bl-entużjażmu issa wasalna. U hekk seħħ f'dan il-ġurnata, f'dan il-jum li fih waslu fil-bibien ta' Ġerusalem, fejn in-nies b'ħafna ferħ u entużjażmu jipproklamaw lil Ġesu bħala il-Messija Ożanna bin David. U spiss ngħidu illi huma ħasbu li kellu jkun tip ieħor ta' Messija iżda mbagħad Ġesu irrivela ruħu bħala Messija totalment differenti. Tgħidli imma ma ndunawx li dan fuq ħmar u allura la fuq ħmara huwa Messija fqir u umli. Fil-fatt Ġesu hemmhekk qiegħed itemm waħda mill-profezziji tal-profeta Zakkarija fit-Testament il-Qadim li fih is-Sultan, il-profeta, ir-re, il-Messija kellu jidħol fil-belt fuq ħmara. Meta Ġesu jidħol fil-belt rekeb fuq ħmara qiegħed jagħmel konnessjoni mal-Wedit l-Antiki fejn il-profeta, il-Messija, ir-re kellu fil-fatt jiġi mill-qoħ rikeb fuq ħmara. Id-diżappunt, id-delużjoni kbira li kienu se jgħaddu n-nies u l-apostli tiegħu stess se tiġi allura mhux mid-dubju li Ġesu kien fil-fatt il-Messija il-mistenni imma pjuttost bil-mod illi fih Alla permezz tiegħu rid il-Messija isalva il-poplu tiegħu. Ġesu jħabbar 3 darbiet is-salib u l-passjoni tiegħu. U meta jagħmel hekk l-apostli jitħawdu għaliex jindunaw illi dak li qed jistennew minn Ġesu mhuwiex se jirrevela ruħu b'dak il-mod. Fil-Vanġelu skont San Mark aħna naraw moviment dinamiku, naraw mixja kontinwa u kważi jaqtalek nifsek minn episodju għal ieħor ma jittikx ċans li jgħidlek mill-ewwel marru hemm u mbagħad għamlu hemm. Isek qed tara film bid-dwal tal-kameras f'għajnejk illi jamxuk u ma jirnexxilekx tara xena sħiħa. U Ġesu kontinwament jgħaddi minn episodju għal ieħor. U hekk isseħħ malajr ukoll il-passjoni, l-arrest, il-ġuri illi jgħaddi minnhom. Ħaġa sorprendenti illi Ġesu tul il-Vanġelu ta' San Mark iżhom siket dwar l-identità tiegħu, il-famuż sigrit messjaniku, is-sikket l-apostli ma jirdhomx jgħidu lin-nies min hu sakemm fl-aħħar jiġi wiċċ imwiċċ fil-ġuri tiegħu. U meta l-qasis il-kbir isaqsih inti il-Messija bejn Alla l-imbierek, Ġesu jgħid jiena hu għall-ewwel darba. Isu qed jgħidlek f'din id-dinja kollha tħarbit u konfużjoni u dnub m'hemmx kliem li jista' jesprimi il-vera identità tal-iben ta' Alla. U issa huwa stess jirrevela hu min hu, jiena hu.
Similarment, fl-aħħar, meta naraw l-esperjenza tar-riżurezzjoni San Marku was siket ħafna u akkawt ħafna jippreżentanna biss il-qabor vojt. Issa qed jgħidlek ma hemmx kliem fid-dinja, ma hemmx kliem fil-ħolqien illi jesprimi il-misteru kbir tal-univers. Allura il-qarrej tal-Vanġelu jibqa' waħdu fl-aħħar u irid jieħu deċiżjoni. Irid jiddeċidiju jekk din il-ġimgħa tal-passjoni, din il-mewt illi għadda minna Ġesu fil-fatt twaslux għal fidi fil-qawmin ta' Kristu mill-amwiet. Irid jażelu jekk il-preżenza, il-messaġġ, il-persuna ta' Ġesu Kristu ġabitx differenza daqshekk kbira fil-ħajja tiegħu hekk illi jasal biex jiftaħ qalbu, jiftaħ moħħu għal kreattività tal-għaġeb illi fiha ir-riżurezzjoni. U hija ġimgħa unika fil-ħajja tagħna, ejjew ngħixuha b'ħafna fidi, b'ħafna qima, ejjew nidħlu aħna fl-interjorità tal-ħajja tagħna bil-ġabra sħiħa, nimxu ma' Ġesu f'din is-sija ta' dlamijiet biex hu jaddina għad-dawl tal-qawmin tiegħu.